huma kifra l-inġustizzi soċjali li jesperjenzaw nies li jbatu mill-kanċer kif nofs il-kura biss tingħata mill-gvern. Tant li dawk li jħtieġu l-kura jħossuhom li huma nofs ċittadini. Dan ġie spjegat minn Lara Said, pazjenta tal-kanċer, waqt konferenza nazzjonali li saret fil-Jum tal-Ġustizzja Soċjali fil-Parlament u li kienet organizzata mid-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo. Lara Said fissret kif Malta xorta għatem nies li jingħataw il-flus biex jixtru l-kura mill-Community Chest Fund u bekk qed jiġu mċaħda mid-dritt ta' aċċess ugwali għall-kura. Qegħdin niġu imċaħda mill-Gvern mid-dritt ta' aċċess ugwali għal-kura li żommok ħaj. Il-kura pubblika, il-kanċer hija kwistjoni ta' saħħa pubblika. Il-kura pubblika hija r-responsabilità tal-Gvern. Minnaħa tagħha Francesca Bartolo qasmet l-esperjenza tagħha bħala donatur tal-organi u insistid biex il-Private Members Bill li ressa x-Shadow Minister Ivan Bartolo dwar l-opt-out system jiġi implementat malajr kemm jista' jkun. Illum edaw nappella lilkom li ngħatajtu l-fiduċja mill-poplu sabiex tirrappreżentawna biex serjament ikkonsidraw tbidlu s-sistema għal opt-out system. Għaliex għandu jsir dan għax il-ġustizzja ma tistax tibqa' tistenna. Għax il-ħajja ta' kull persuna għandha valur u huwa dmir tagħna li nħarsu wara xulxin, speċjalment meta nistgħu nsalvaw ħajjiet oħra b'għażla sempliċi, anke meta ma nkunux għadna hawnhekk. Semdelija student 20 sena li qed jistudja l-Università ta' Malta spjega li kull persuna ħaqqu għejxien adekwat u dan ifisser saqaf fuq rasu, xi ħaġa bażika li llum ma qadix ġasek sempliċi u aċċessibbli. Huwa mir referenza għal prezzijiet tal-proprjetà li kontinwament qed jolew, tant li l-proprjetà f'Malta hija fost l-ogħla fl-Ewropa u żgħażagħ laqqas għandhom biżżejjed flus biex iħallsu id-depożitu. Huwa dritt ta' kull individwu li jkollu saqaf fuq rasu. Iż-żgħażagħ illum qed jaffaċċjaw sfidi kbar biex jiksbu dan id-dritt. Iżda, jekk nieħdu passi konkreti, nistgħu nibnu futur fejn l-opportunitajiet ikunu aktar ġusti u fejn kulħadd ikollu ċans li jgħix b'dinjità. Matthew Attard, President tas Solidarjetà Union, ħaddiema u inkwilini, semma lista ta' problemi li l-inkwilini li ma jlaħqux il-kera fil-ħin qed jaffaċċjaw ruħhom magħhom u saħaq li l-kirijiet qed jiżdiedu b'madwar 7% fis-sena, tant li hemm min qed jispiċċa jikri kamra flok appartament jew sodda flok kamra. Dan kollu juri li hemm bilanċ kbir fil-poter bejn dak tas-situ tal-inkwilini, bilanċ ta' poter li tiħalli n-nies jgħixu f'akkomodazzjoni fl-aħħar mill-aħħar mhix affordabbli, mhix abitabbli u sabiex klassi żgħira ta' nies jaqilgħu iktar u iktar flus minn fuq dar il-ħaddiem. Bħala li Union aħna nemmnu li dak l-nisbilanċ għandu jiġi indirizzat fl-aħħar mill-aħħar biex intejbu l-ġustizzja soċjali f'dan il-pajjiż. Numan Latif, student Musulman, tkellem dwar kemm l-iżvilupp morali fost iż-żgħażagħ huwa importanti għall-kultura b'saħħitha u fakkar li ż-żgħażagħ tal-lum huma l-futur ta' għada. Jgħid Novella tkellem fisem numru ta' residenti li qed jgħixu fi blokka ta' appartamenti li qed jaffaċċjaw problemi minħabba l-lifts, fejn spjega kif inħolqot anomalija fejn f'ċertu appartamenti jiġu installati xi lifts u f'oħrajn le, anke jekk dawn ikunu identiċi. Charmaine Manjon, il-President tal-Consultative Council for Women Rights, tkellmet dwar kif in-nisa minkejja li jaħdmu għadhom qed jieħdu l-maġġoranza tal-pis tat-trobbija tat-tfal u sostniet li għandha titneħħa l-ħtija minn fuq ommijiet li jażlu li jibgħatu l-tfal fi-child care centers. Francesco Ascano, mistier ta' tifla li twildet f'kundizzjoni tal-qalb, pjega kif meta informa lill-awtoritajiet dwar il-problemi tiegħu ħass li ma jingħatax l-attenzjoni meħtieġa u għalhekk spiċċa kellu jġur ħafna sfidi waħdu. Il-konferenza kienet indirizzata minn David Sammut, missier ta' ibn li kellu depressjoni severa, li spjega kif wara li mitibnu baqabla risposti dwar x'wassal għal din il-mewta. U sqal li f'pajjiżna l-ġustizzja mhux xi ħaġa awtomatika, hekk kif hu intalab iħallas madwar 2000 euro biex jingħata l-fajl tal-inkjesta tal-qorti. Ammont ta' flus li ma kienx jaffordja. Tkellmet ukoll Madeline Kuċċardi dwar l-inġustizzi fil-pensjonijiet u Andrew Itzok Clark li tkellem dwar l-informazzjoni kontrollata.